Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kompla jkun negattiv u nfexxi attakka l-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Prim Ministru nhar it-Tnejn li għadda. Delija uża kliem qiebes fil-konfront tal-Gvern għal miżuri li tħabbru biex jgħinu lill-familji u lin-negozji Maltin u Għawċin. Fuq l-istazzjon tiegħu Delija ddeskriva l-għajnuna mogħtija bħala mod kif il-Gvern iġib il-voti lejh. Qed ippartatlek l-għajnuna kontra l-vot. L-akbar injezzjoni ekonomika fl-istorja ta' pajjiżna ta' 900 miljun euro Delija ma ġerraħiex u minflok qal li l-Gvern qed iqassam il-loqom. Mhux jagħti l-handouts biss. Intant, meta mistoqsi dwar riformi li qed isiru fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, il-kap nazzjonalista qal li l-oppożizzjoni li jmexxi hu mhux qed tassjeni u qed tipparteċipa. Iżda meta mistoqsi dwar il-fatt li l-oppożizzjoni mhux se tipparteċipa fl-iskrutinju parlamentari fuq il-kandidat riferut għal kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija, Delija qal li dan qed jagħmlu għaliex m'għaddiċ tiegħu meta propona li l-ogħla kariga fil-korp timtela biż-żewġ terzi. Il-Parlament diġà approva proċess trasparenti li jmur lilin minn dak li qalet il-Kummissjoni Venezja, hekk kif il-Prim Ministru rreħa l-poter min idu u ma għażilx hu il-Kummissarju l-ġdid tal-Pulizija. Fil-fatt kienet il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku li hemm bil-dwara bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni li qarblet il-kandidati u niżlet għal tnejn il-persuni l-aktar idoni għall-ogħla kariga fil-korp. Wara li l-Kabinett irrefera lil Angelo Gaffà għall-Kummissarju tal-Pulizija, issa jmiss skrutinju parlamentari li l-Oppożizzjoni qed tibqa' ssostni li ma tidħolx għalih għaliex skont Delija Gaffà se jiġi mistoqsi domandi bil-miktub minn qabel. U bil-miktub minn qabel, mhux dak il-ħin biex vera jkun grilling. Iżda dwar dan Delija huwa skorrett hekk kif inaċċar li waqt l-iskrutinju parlamentari fil-Kumitat tal-Ħatrit Pubbliċi, il-kandidat riferut se jiġi mhux biss mistoqsi domandi bil-miktub li jsiru minn qabel, iżda id-deputati taż-żewġ naħat se jkollhom il-libertà sħiħa li jsaqsu li jridu waqt l-iskrutinju, li anki se jkun imxandar fuq it-televiżjoni biex il-pubbliku ikun ħieles isegwi kollox. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.